Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' fuq in-naħa tas-sewwa, fuq in-naħa li tiddefendi l-interessi tal-poplu Malti u Għawċi kollu, u għalhekk se nkomplu naħdmu bilan li l-poplu ikollu servizz tas-saħħa li verament jixraqlu. Hekk stqal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch waqt diskussjoni parlamentari li saret it-tnejn filgħodu brabta mal-arbitraġġ ta' 3 starijiet fejn saħaq li l-unika vittma f'dan id-dil fraudolenti kien il-poplu. Is-sentenza tal-arbitraġġ tgħid b'mod mill-aktar ċar li l-poplu Malti u Għawċi tilef is-servizzi tas-saħħa, tilef il-fondi pubbliċi, tilef il-flus li setgħu imorru fuq investiment aħjar fis-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi kollu. Waqt id-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li anke l-ġurnali qed jgħidu li l-uniku tellif din is-saga huma n-nies. Alex Borch spjega wkoll li l-poplu jaf li l-gvern qed jivvinta ħrafa dwar din l-akbar frodi f'pajjiżna għaliex jum wara l-ieħor qed ikompli jara l-istat li jinsab fih l-isptar St. Luke's u Kellingrek kif ukoll qed jara li l-istar ġdid f'Għawdex baqa' qatt ma nbena. Poplu Malti u Għawċi jaf jara l-affarijiet bajnejh, jaf jara l-isptarijiet illi ma jaf imur Għawdex u jara li m'hemm sptar ġdid, jaf imur St. Luke's u jara r-riżultat tiegħu, jaf imur Kellingrek u jara x'investiment kien hemm fih. Però ma jimportax illum kellna l-Prim Ministru li qed jgħid li għandna ħrafa, li aħna l-Oppożizzjoni ivvintajna xi ħrafa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li hemm żewġ sentenzi storiċi tal-qorti li jgħidu iswed fuq l-abjad li kien hemm kollużjoni fil-konċessjoni ta' 3 starijiet, kollużjoni li saret bejn il-Gvern u Vital Steward u qal li issa wara l-arbitraġġ ġie żvelat li l-frodi jammonta saħansitra għal madwar 488 miljun euro u mhux 400 miljun euro. Tidher biċ-ċar ukoll illi il-Gvern għamel mit-tnejn sal-ġimgħa jgħajjad Vittorja. Mingħajr l-aħna u laqqas il-poplu Malti u Għawċi ma stajna niddefendu ruħna għax ma kenniex is-sentenza f'idejna. Imma intom rajtuha bil-kwiet mit-tnejn sal-ġimgħa issettjajtu l-aġenda, il-poplu provajtu tbellaw ilu li rbaħna xi ħaġa u aħna bħala oppożizzjoni ma stajniex inkunu nafu il-fatti. Imbagħad il-ġimgħa x'inħassejtu illi twemmintu x'inħassejtu lil poplu Malti u Għawċi emmen illi verament ġibtu vittorja li intom mortu tiddefendu lil poplu Malti u Għawċi kollu. Imbagħad ippubblikajtu wara l-pressjoni tal-Oppożizzjoni, ippubblikajtu is-sentenza x'ħsibtu li l-poplu Malti u Għawċi kien hemm minnkom biżżejjed illi irbaħtu. Intant Alex Borch fakkar li waqt id-diskors tar-replika tal-budget wassal 50 proposta brabta mal-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal pajjiżna, inkluż proposti importanti fil-qasam tas-saħħa. 50 proposta li jinkludu il-weda tagħna illi verament ninvestu fi sptarijiet ġodda għal poplu Malti u Għawċi. Sptar ġdid ġo Malta u sptar ġdid ġo Għawdex. Ninvestu fl-aqwa servizzi tal-kura, inkluż is-saħħa mentali, il-kura paljattiva u niskuraw li ma jkun hemmx mediċini out of stock sabiex verament il-poplu Malti jieħu l-aqwa servizzi. Giulia Falzon għal Net News.